Spettaklu pirotekniku mill-aqwa karatterizzaw l-aħħarin f'pajjiżna bit-12 edizzjoni tal-Festival Internazzjonali tal-Lob tan-Nar. Festival li kellu l-bidu tiegħu nhar il-ġimgħa li għaddiet f'Marsa Xlokk, kompla l-ħadd fil-bajja ta' Għajn Tufieħa qabel il-finali tlieta fil-għaxija fil-Port il-Kbir. L-ewwel post f'dan il-festival inkiseb mill-fabrika Lieto Fireworks tal-Italja bil-kamra tan-nar tal-Karmlu taż-Żurrieq Spiċċattini, waqt li fit-tielet post ġiet klassifikata kumpanija tan-nar Spanjola. Din kienet l-ewwel darba li l-festival tan-nar intrebaħ minn kamra tan-nar Barranija bir-rebieħ li ntażel minn ġurija magħmula minn 5 barranin u li l-koll huma ntiżi fix-xogħol pirotekniku. Il-festival kien organizzat mill-Ministeru għat-Turizmu flimkien mal-Awtorità Malti għat-Turizmu u huwa meqjus bħala avveniment importanti u uniku fil-gżejjer Maltin. Fl-edizzjoni ta' din is-sena parteċipaw 5 kumpaniji barranin li ġew minn Spanja, l-Italja, il-Ġermanja u l-Portugal. Dan minn barra l-parteċipazzjoni ta' 2 kmamar tan-nar lokali, dik tal-Karmlu taż-Żurrieq u l-kamra tan-nar tal-Ġilju tal-Imqabba. Din kienet it-tieni darba li dan il-festival manżamx biss fil-Port il-Kbir kif tradizzjonalment kien isir fil-passat.